7 ta' Marzu 2002, il-ħamis, għall-ewwel darba, fix-xefaq tal-ibħra Maltin titfaċċa dgħajsa żgħira, mimlija saruhom ma' birġiel, nisa u tfal imgezzin flimkien, itertru bil-bart, mimlija b'nies suwed. Fuq l-aħbarijiet tiġri l-kelma li daħlu l-klandestini u fil-pajjiż tqum diskussjoni mill-ewwel. Refuġjati, il-persuni li qed jidħlu li jgħidulhom klandestini, anke hawn min jgħid li m'għandniex ngħidulhom klandestini. Dik kienet l-ewwel dgħajsa li qatt daħlet f'Malta. 20 ta' Ottubru 2019, il-Ħadd, fiċ-ċentru miftuħ ta' Ħal-Far, ftit wara l-10 ta' bil-lejl. Allegatament, żewġ immigranti jippruvaw jidħlu lura fiċ-ċentru fis-sakra. Qed jiksru regoli u s-security jippruvaw iżommuhom. Minn dak il-ħin lem, tqum kommozzjoni u xi immigranti jidħlu fl-uffiċċju taċ-ċentru, jiftħu l-kxaxen, jaqilbu l-kaxxi u s-siġġijiet u jxerdu l-karti ma' kull imkien. U oħrajn jagħtu n-nar lil xi karozzi tal-istaff. It-tnejn filgħodu, il-pulizija jidħlu fiċ-ċentru ta' Ħal-Far u jarrestaw aktar minn 100 immigrant. Jresquhom il-qorti u xi wħud minnhom jeħlu 6 ġimgħat ħabs. U tikber ir-rabja fost il-Maltin. Jaqbdu l-kaċċuhom il-barra daw in-nies. Ngħidilhom biex jerġgħu jsewwu kollox li ħarqu għamlu u nibagħthom il-barra. Malta l-ewwel qabel kollox, jiena l-Maltin naqbes mhux għall-barra. It-tnejn ukoll. Xi ħaddiema taċ-ċentru imorru jipprotestaw quddiem Kastilja. It-tlieta. Fil-Parlament, il-Prim Ministru jagħmel diskors imqanqal favur l-immigranti. Insaqsikom ta' insaqsi lil dik l-om li qed tarani. Insaqsi lil dak il-missier li qed jarani. U m'hemmx għażla hawnhekk. M'hemmx għażla. Jekk ikollok persuna qed tereq f'nofs ta' baħar. Issalva jew le. Il-ħamis, il-Ministru Michael Farrugia jiftaħ uffiċċju kontra l-hate speech u tinqala aktar kontroversja. Mela tajjeb. Għax inti titkellem hate speech inti jkollok jien ħorox. U min ikisser ifarrak jaħraq kull mem u jweġġa l-pulizija u n-nies jiġi ta' periklu għal pubbliku dak jeħlu biss ġimgħat ħabs. 4 tim wara, it-tnejn li għadda. Xi immigranti fiċ-ċentru ta' detenzjoni ta' Safi jagħmlu protest oħra. Il-pulizija jarrestaw 11 l-immigranti ieħor. Sa dan it-tant, sorsi qrib kordin jallegaw li l-immigranti li weħlu l-ħabs qegħdin jiġu umiljati. Jgħidu li ħarġuhom fil-bitħa għalulhom jinżgħu u tawhom ħasla pajp quddiem il-priġunieri l-oħra. U f'Xarabank jibdew deħlin rapporti ta' nies li qalulna li f'Ħal-Far li kellna qas u li l-kundizzjonijiet mhuma tajbin xejn. Għalhekk ktibna lill-Ministru Michael Farrugia biex itina permess nidħlu niffilmjaw. S'issa għadna ma rċivejniex risposta u għalhekk morna Ħal-Far infittxu l-immigranti. Qalulna li ma jaqblux ma li jagħmlu sħabhom imma li l-kundizzjonijiet vera qed imorru għall-ar u qed jallegaw li ġew arrestati u ntbagħtu l-ħabs immigranti li m'għamlu xejn. Wieħed minnhom qalilna sieħbi kien rieqed ħdejja x'imdew jinħarqu l-karozzi. Ġifieri dan, żgur li m'għamel xejn. Imma l-għada ġew u arrestawh. U fl-aħħar żvilupp xi gazzetti rrapportaw li l-bieraħ filgħaxija reġa' kien hemm ġlied oħra fiċ-ċentru tal-Marsa. Fiċ-ċentru ta' Ħal-Far ma nistgħux inkunu nafu eżatt x'qed jiġri għax ħadd ma jista' jidħol. Però din il-ġimgħa irnexxielna nakkwistaw dawn ir-ritratti li jagħtu ħiel tal-kundizzjonijiet ta' dan il-post.